Is-sena 2019 kienet sena biżla għall-Aġenzija Infrastruttura Malta fejn komplet titwettaq il-weda elettorali tal-Gvern, dik tal-investiment ta' 700 miljun euro mifruxa fuq 7 snin. Din is-sena l-Aġenzija investiet 64 miljun euro f'aktar minn 14 il-proġett f'toroq arterjali, filwaqt l-investit 123 miljun euro oħra f'toroq residenzjali. Infrastruttura Malta tat il-bidu tal-akbar proġett infrastrutturali, dak tal-Marsa Junction. One News iltaqa' mal-Kap Eżekuttiv ta' Infrastruttura Malta, Fredrika Zoppardi, f'waħda mit-toroq li saret din is-sena, Triq Buqana. Is-sura Zoppardi spjegalna x-xogħol li qed isir fl-akbar proġett fin-nofsinhar ta' Malta. Imbeda propju din is-sena fejn nitkellmu proġett tal-Marsa fil-bidu ta' din is-sena u kien antiċipat li jkun lest lejn l-aħħar ta' sena d-dieħla. Naħseb anke bir-ritmu li għaddejn fejn kellna flyover li suppost infetaħ lejn l-aħħar ta' Jannar ftaħnieh fil-bidu ta' Diċembru u qed jantiċipaw ukoll li dan il-proġett ikun lest is-sena d-dieħla. L-inġiniera Zoppardi semma wkoll li anke x-xogħol fuq il-proġett tal-mini ta' Santa Luċija huwa miexi b'ritmu maġġel. Huwa spjega li l-proġetti li saru matul din is-sena komplew inaqsu l-ħin tal-ivvjaġġar, tant li waslu wkoll għal inqas emissjonijiet fl-arja għal familji Maltin u Għawċin. Dwar iċ-ċertu xogħol infrastrutturali li wassal biex jiġu rilokati s-siġar, il-Kap Eżekuttiv ta' Infrastruttura Malta fakkar li l-Aġenzija qed tħawwel eluf ta' siġar. Wedna li nħawlu eluf ta' siġar u naħseb li dik il-wieda żammejnija u ser nkunu qed nuru li żammejnija wkoll bil-fatti għax in-numru mhuwiex żgħir. Intant, is-sena 2020 se tkun ukoll sena impenjattiva oħra, fejn fost l-oħrajn se jibda proġett tant importanti għaċ-ċentru Tramuntana ta' Malta, is-Central Link Project, iżda mhux biss. Għandna xogħliet ukoll bħal Triq Sant'Andrija in-naħa ta' Pembroke u Paċeville. Għandna xogħliet ukoll ħdejn l-ajruport ta' Malta. Għandna xogħliet ukoll l-imsida. Naħseb li s-sena li ġejja bħalma kienet sfida s-sena li għaddiet, naħseb se tkun sena fejn bħala aġenzija se nkun qed inwettqu diversi proġetti u dan għal ġid ta' kulħadd. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.